I would like to invite all our friends from different Catholic communities around the world who are living in Malta to share our Catholic heritage, to celebrate our Catholic faith at the Cathedral of Mdina on the 11th of May at 6 p.m. We will share the beauty of the Word of God, listen to His Word, and also share in the Eucharist. Welcome to this celebration of our diversity, but also our fundamental unity and the faith in Jesus Christ. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla, il-Missier, u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Fil-Vanġelu llum Ġesu nisimgħu jgħid lill-Apostli tiegħu: Missieri iħobbkom għaliex intom ħabbejtu lili. F'din l-imħabba tal-Missier aħna il-koll aħna itolbu u jingħatalkom dak li tolbu f'ismi. Ejjew tinarfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni bħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Dawwa l-mulej il-fema tagħna biex nagħmlu dejjem emil ta' ġid ħalli nħabirku bla qiegħda għal dak li hu l-aħjar u hekk naslu biex nissieħbu għal dejjem fil-misteru tal-għajt. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li għadda ftit ta' żmien f'Antiokkja, Pawlu telaq u qatt idur minn post tal-ieħor fl-art tal-Galazja u Friġja, iwettaq id-dixxipli kollha. Wieħed ludi mill-Lixandra jismu Apollo wasal Efesu. Kien raġel jinqala biex jitkellem u għaref fl-Iskrittura. Kien mgħallem fit-triq tal-mulej u kien jitkellem b'ħeġġa kbira u jgħallem fuq Ġesu. Għad li kien jaf biss bil-mamudija ta' Ġwanni. Dan beda jitkellem biqlubija kbira fis-sinagoga. Priscilla u Aquila semawh.
ħaduh magħhom u fissrulu t-triq ta' Alla biktar reqqa. Billi juri imur Akaja, l-aħwa għamlulu l-qalb u kitbu lid-dixxipli biex jilqawh. Meta wasal hemm bis-saħħa tal-grazzja li kellu, kien ta' għajnuna kbira għal dawk li kienu emnu. U bil-qawwa kollha kien jalaq ħalq il-lut quddiem kulħadd billu jurihom mill-Iskrittura li Ġesu hu l-Messija. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr l-Alla. Salm risponsorjali, Alla s-Sultan tal-art kollha. Alla s-Sultan tal-art kollha. Popli kollha ċabċbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-mulej loli u tal-biża, sultan kbir fuq l-art kollha. Flimkien, Alla s-Sultan tal-art kollha. Għax Alla s-Sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanja sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. Flimkien, Alla s-Sultan tal-art kollha. Jinġemgħu il-gbarat tal-popli mal-poplu ta' Alla ta' Abram, għax ta' Alla huma l-kapijiet tal-art u floli fuq kulħadd. Flimkien, Alla s-Sultan tal-art kollha. Ħriġt mingħand il-Missier u ġejt fid-dinja, se nerġa' nħalli d-dinja u mmur għand il-Missier. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, tassew ngħidilkom, kull ma titolbu lill-Missier f'ismi jagħtihulkom. Sa issa ma tlabtu xejn f'ismi, itolbu taqalgħu biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan għadtulkom bit-tixbiħat. Għad tasal sija meta ma nkellimkomx aktar bit-tixbiħat, imma bil-miftuħ inħabbrilkom dwar il-Missier. Dakinhar intom titolbu f'ismi u ma ngħidilkomx li jien nitlob lill-Missier għalikom, għax il-Missier stess iħobbkom billi intom ħabbejtu lili u emmintu li jiena ġejt mingħand Alla. Ħriġt mingħand il-Missier u ġejt fid-dinja, se nerġa' nħalli d-dinja u mmur għand il-Missier. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-Missier iħobbkom għaliex intom ħabbejtu lili. Ġesu kien jaf li d-dixxipli, l-apostli għadhom mhumiex preparati għal kollox. Kienu jiddubitaw ukoll. Ħabbrilhom kemm il-darba bħalma dan id-diskors huwa proprju qabel il-passjoni tiegħu biex jagħmlulhom il-qalb. Ħabbrilhom li kellu jibgħat u jmut u fit-tielet jum iqum ma kinux jafu xi tfisser. Ma kinux jirrealizzaw għaliex kien għadu l-Ispirtu ta' Alla ma ġiex fuqhom. Imma Ġesu jerġa' jagħmlilhom il-qalb, emmnu fija għaliex jiena u l-Missier aħna ħaġa waħda. Dan għadtulkom bit-tixbiħat qed jgħid Ġesu hawnhekk, imma itolbu lill-Missier f'ismi u dak li titolbu jingħatalkom għaliex il-Missier iħobbni u jien ħabbejtkom biex intom ukoll tmorru u tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' għax il-Missier stess iħobbkom. Se nerġa' nħalli d-dinja u mmur għand il-Missier. Din propju lejlet
il-festa jew iċ-ċelebrazzjoni tat-tluħ tal-mulej fis-sema illi mhux se jmur biex iħallina imma se jmur naħa tal-lemin tal-missier biex jidħol għalina. Fl-istess waqt għalilna jiena għad nerġa' niġi għandkom. Jiena magħkom sal-aħħar taż-żmien. U dan kollu jagħmlilna l-qalb biex aħna nitolbu fl-isem ta' Ġesu lill-missier u huwa jagħtina dak li nitolbu. Mod speċjali il-paċi tal-qalb, l-indiema tal-ħtijiet tagħna u l-maħfra tagħhom. Jalla ħuti Jeżies, dan il-misteru kbir tal-mħabba Alla għalina li jintwera f'Sidna Ġesu Kristu lejna jibqa' jkun il-faraġġ tagħna, it-tama tagħna li darba għad insaltnu miegħu. Ikun infaħħar Sidna Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Nilqgħu l-istedina ta' Ġesu fl-Evanġelju u nduru lejn Alla missierna biex jisma' dawn it-talbiet li sejrin nagħmlulu bil-fidi fl-isem ta' Ġesu Kristu ibnu aħna u ngħidu ismana missier f'isem ibnek il-għażiż. Ismana missier f'isem ibnek l-għażiż. Biex il-kandidati għad-djakonatu l-presbiterati ħejju ruħhom b'impenn fl-istudju u l-meditazzjoni tal-kelma tiegħek li jridu jxandru lill-oħrajn nitolbu. Ismana missier f'isem ibnek l-għażiż. Biex l-Ispirtu Santu jinissel l-għaqda f'dawn il-pajjiżi fejn hemm tensjonijiet bejn il-popli u razzezz differenti nitolbu. Ismana missier f'isem ibnek l-għażiż. Biex ir-reliġjużi li huma konsagrati f'ħajja kontemplattiva jidħlu quddiemek mulej għal ħtiġijiet tad-dinja nitolbu. Ismana missier f'isem ibnek l-għażiż. Biex aħna nitolbu kif jgħidilna ibnek Ġesu li ħeġġiġna nduru lejk missier bil-fidi fl-isem qaddis tiegħu nitolbu. Ismana missier f'isem ibnek l-għażiż. O Alla, inti l-missier tagħna u aħna l-membri tal-familja tiegħek. Iftaħ l-imħuħ tagħna biex nagħtu widen għal kelma ta' ibnek il-għażiż u għatina qalb kbira li fiha jitlob l-Ispirtu qaddis tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu.
Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u wilqa s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġita għas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel u waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-altar u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qudusija, qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna, li meta kien sejjenata biex minn rajh ibati, ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla u Ommna Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma aħna naħfru l-minuħ ħati għalina,
ولا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدني. أهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني، أعطينا في الطيبة والهنينة طيك الباعة في زميننا، باش نكونوا خيلصة دايما من ذنوبهم حارسة من كل انكويت. احنا ونستناو ونتما ولينا والمجية السالفاتور تانا جيسو كريستو. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. مولاي جيسو كريستو ليات الأبوستل تيك نحليلكم السليم نعطيكم الباعة تيي، لا تخرش لين ذنوبيتنا ازدا حارس لين الفيدة تالكنيسيا تيك. أعطيها السليم والعقدة اللي انت تريد فيها، انت اللي تعيشوا السلطنة دايم تدايم. Amen. الباعة المولاي تكون دايم معكم. U miegħek ukoll. أعطوا الباعة للشوشين. حروف تلا li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. حروف تلا li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. حروف تلا li tneħħid nubiet tad-dinja أعطينا الباعة. دانو الحروف تلا دانو اللي ينحد نبيت الدنيا هنين داوك اللي هما مستيدنا على الكلة الحروف. مولاي ما يسقليش تدخل تحت السقف تياي، ازدايد بس كلمة واحدة وروحي تكون مفيقة. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. نطلبوا
ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes. Bl-umilta kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna ħanikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. I would like to invite all our friends from different Catholic communities around the world who are living in Malta to share our Catholic heritage, to celebrate our Catholic faith at the Cathedral of Mdina on the 11th of May at 6 p.m. We will share the beauty of the Word of God, listen to His Word, and also share in the Eucharist. Welcome to this celebration of our diversity, but also our fundamental unity and the faith in Jesus Christ. Lejlet il-festa ta' Pentekoste ninaqdu flimkien mal-isqfijiet ta' Malta bħala Knisja waħda. Velja ta' talb, testimonjanzi u katekeżi biex infakru t-twelid tal-Knisja u d-don tal-Ispirtu fil-ħajja tal-lum. Is-Sibt 18 ta' Mejju fis-7:30 ta' filgħaxija fil-Knisja ta' San Publiju fil-Furjana. Dettalji fuq Knisja.mt. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna, eħlesenna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna b'nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu sa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jismat tal-btana Ġesu l-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaħfrinna d-nubitna ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwiħ kollha speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru, konsidraw meta Sitna Marija marret iżżur qariba tagħha Santa Elizabetta. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu sa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jismat tal-btana, Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaħfrilna d-nubitna, ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwiħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ konsidraw meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem.
مستيرنا اللي انت في السماويت يتقدس اسمك تجي سلطنتك يكون اللي تريد كيف في السماء كده في الارض. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. سليم عليك ماريا بالغراتسيا منيا المليمية مبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتياك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليم عليك ماريا بالغراتسيا منيا المليمية مبيرك انت فوسط النساء ومبيرك الفروت الجفتياك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليم عليك ماريا بالغراتسيا منيا المليمية مبيرك انت فوسط النساء ومبيرك الفروت الجفتياك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليم عليك ماريا بالغراتسيا منيا المليمية مبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتياك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليم عليك ماريا بالغراتسيا منيا المليمية مبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتياك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليم عليك ماريا بالغراتسيا منيا المليمية مبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتياك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليم عليك ماريا بالغراتسيا منيا المليمية مبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتياك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليم عليك ماريا بالغراتسيا منيا المليمية مبيرك انت فوسط النساء ومبيرك الفروت الجفتياك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليم عليك ماريا بالغراتسيا منيا المليمية مبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتياك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليم عليك ماريا بالغراتسيا منيا المليمية مبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتياك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria للمسير ولللبن وللسبيرتو السانتو. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. ماريا سانتسما ورينا لنتي يومنا عليك اسم الطلبتانا جسو اللي تولت علينا لتكون بنيدم بحالنا وجسو تيه يحفرنا ذنوبيتنا اهلسنا من نار الانفرن والجنة لربح كلها سبيشالمنت للدوك اللي اكتر عندهم بزون تالحنينة تيك الربا مستير وانت الفرح كونسيدراو متى ستنا ماريا وسان جوزيب بريزنتاو للجسو في التمبيو مسيرنا اللي انت في السماويت يتقدس اسمك تجي سلطنتك كل تريتنت كيف في السماء كده في الارض. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. سليم عليك ماريا بالغراتسيا مليا المليمية مبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتياك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليم عليك ماريا بالغراتسيا مليا المليمية مبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتياك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليم عليك ماريا بالغراتسيا مليا المليمية مبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتياك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليم عليك ماريا بالغراتسيا مليا المليمية مبيرك انت فوسط النساء ومبيرك الفروت الجفتياك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليم عليك ماريا بالغراتسيا مليا المليمية مبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتياك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليم عليك ماريا بالغراتسيا مليا المليمية مبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتياك جسوم. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليم عليك ماريا بالغراتسيا مليا المليمية مبيرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتياك جسوم.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jismat talbtana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaħfrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kolla specialment lil-dawk li l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijek. Il-5 misteru tal-ferħ, konsidraw meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu l-Ġesu u wara 3 ijiem sabuħ fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li jinti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik ismat talbtana, Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. Slima lik Sultana, l-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek li najtu, għaliex aħna t-turrufnati u li teva, lilek nitnedu aħna li nibku n-nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina, u rina wara dan it-turrufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Kont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li jinti fis-smewwiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif fis-semek da fl-art.
ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddililhom, jistrieħu fil-paċi. Amen. Litanija Lawretana. Mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba tax-xebbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja Talla, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq imħabba, itlob għalina, tal-aġel, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba dejjem tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri tal-avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-emigranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana ministra minn ajla wel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil Sammiki l-Arkanġlu. Sammiki l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misterru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddes tiegħu, imbirek Ġesu Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.